L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jeżis inġbarna hawnhekk il-lejla biex blajnuna tal-grazzja talla nagħlqu l-inkjesta djoċeżana fil-kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-Qaddejta Alla Patri Avertan Fenek Karmelitan. Wara li tribunali mwaqqaf minna ġabar ix-xhieda, wara li smajna l-parir ta' teoloġi u l-qajna t-tarif miġbur mill-Kummissjoni Storika, niċċelebraw b'att pubbliku l-aħħar sessjoni f'din l-inkjesta djoċeżana miftuħa minna nhar it-2 ta' Frar 2017 fil-Knisja Karmelitana tal-Annunzjata fil-Belt tal-Imdina, fejn hemm jistrieħu fi slim il-fdalijiet tal-Qaddejta Alla li qatta bosta snin minn ħajtu f'ħajja ta' talb u ċaħda fil-qadi ta' dmirijietu għall-bini tal-Knisja u s-salvazzjoni tal-irwieħ, waqt li jedifika lil bosta bis-sabar fil-mart u t-tiġrib li waqafu. Għalhekk jew nitolbu d-don tal-Ispiritu Santu fuqna u fuq dak li se nagħmlu sabiex dak li beda din l-opra Quddiesa iwassala fit-tmiema ma jdumx.
Profil biografiku tal-Qaddej ta' Alla Patriavertan Fenek Karmelitan. Il-Qaddej ta' Alla Patriavertan Fenek twilet il-Mosta fl-1871 minn Dominku u Marija u tammet il-għada fil-Knisja Parrokjali bl-isem ta' Luigi għal San Luigi Gonzaga. Bħal dan il-Qaddis huwa spikka fil-virtu tas-safa. Il-familja kienet waħda fqira bil-ġenituri jaħdmu għall-għejxien bħal bosta familji anki fi żmienna. Iżda l-ħajja tal-fidi u l-prattika reliġjuża kellha l-ewwel post. Luigi kien tfajjel u żagħżugħ eżemplari, maħbub minn kulħadd, għal qalb ħelwa, id-bissima fuq il-wiċċ u l-eżempju tajjeb. Il-kappillan tal-Mosta li mħabba mħeġġa lejn l-Ewkaristija għażel li jagħmillu l-preċett qabel iż-żmien. Ta' 17-il sena beda n-novizzjat mal-Karmelitani fil-Belt u tawh l-isem ta' Fra Vertano Brocardo. Fl-1889 ipprofessa l-ewwel voti u fl-1892 għamel il-professjoni solenni. Fl-1896 l-isqof Tawdex Giovanni Camilleri Agostinjan ordnaħ saċerdot. Patriavertan ingħata mill-ewwel għad-direzzjoni spiritwali u għall-qrar, l-aktar tas-saċerdoti u tar-reliġjużi. Bosta sabu fih konfessur ta' qalb safja li jdawlek fir-rieda ta' Alla. Imġarrab għal xi żmien mill-iskrupli, kondizzjoni komuni fi żmienu, u għaraf jeleb dan bil-għajnuna u bit-telqa sħiħa f'idejn il-ħnina ta' Alla. Dan it-tiġrib kellu jsawru f'konfessur miġjub għal pariri sewja li kien jagħti frott l-esperjenza imġarba tiegħu. Għall-integrità tiegħu intażel surmas tan-novizzi u ntbagħat l-imdina. Hemmhekk bosta reliġjużi u kleru fosthom Dummik il-Gonzi kienu jqerru għandu. Is-seminaristi wkoll għal fama ta' qdusitu ippreferewh mill-konfessur ordinarju tagħhom. Fil-provinċja Karmelitana jingħatawlu bosta uffiċċji delikati u ta' responsabilità għall-integrità ta' ħajtu u l-ħajja eżemplari ta' rettitudni. Kien miżmum minn kulħadd, fosthom minn San George Preka, b'xempju ta' ħajja qaddisa u mallem fil-virtù. Reliġjuż Karmelitan awtentiku, xempju ta' ħajja kontemplattiva waqda ma' Alla, mejxa taħt il-ħarsien tal-imqazza Verġni Marija li waqt it-talb kellu l-grazzja igawdi iż-żjarat tagħha. Battak ta' puplesija li żammu invalidu għal 11-il sena u nofs, il-virtujiet li priedka ħarġu fil-beraħ b'mod erojku. Kien żmien il-gwerra u fin-nuqqas tal-meħtieġ kien jaċċetta kollox minn idejn Alla b'serenità kbira u gratitudni. Dak iż-żmien il-kunvent tal-Imdina kien jintuża bħala uffiċini tas-servizzi ċivili u bosta ħaddiema tad-dockyard minn hemm min ġibdu lejh għall-qdusija tiegħu. Bosta baqgħu iżuruh u jfittxu kelma ta' faraġġ spiritwali fid-direzzjoni u l-qrar minn għandu ukoll fil-qagħda tiegħu ta' marit li jeħtieġ u innifsu il-faraġġ. Miet b'fama ta' qdusija fit-3 ta' filgħodu tal-1 ta' Novembru 1943. L-aħbar xterdet ma' Malta kollha. Il-konfessur tiegħu xehed li qatt ma dineb gravement u l-intebaħ li twilet tas-sema għax derlu fil-ħolm jiċċelebra l-Quddiesa li jibes l-abjad u jintona l-glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewwiet. Il-ġisem mejjed tiegħu għal bosta li rridu jtuh l-aħħar tislima u l-folo li attendew għal funeral tiegħu kien xhieda li f'qalb il-poplu Patriavertan kien tassew ruħ qaddisa. Minn dakinhar sal-lum bosta għadhom iżuru qabru u iċ-ċella tiegħu b'devozzjoni u jitolbu lill-Alla bl-interċessjoni tiegħu. Fil-grazzi li jaqlaw f'każi wkoll ta' mirakli preżunti, Patriavertan jidher tassew bħala interċessur qawwi quddiem Alla għall-poplu tiegħu. Fuq insistenza ma taqta' xejn tal-poplu ta' Alla matul dawn is-snin għal fama ta' qdusija u tal-grazzi maqluha bl-interċessjoni tiegħu, l-Ordni Karmelitan talab li jinfetaħ għalih il-proċess ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni li inti, Eċċellenza, oġbok tiftaħa nhar it-2 ta' Frar ta' din is-sena bl-inkjesta djoċeżana li bi grazzja ta' Alla rroddu ħajr ilu li waslet fit-tmiema.
Eċċellenza tiegħek Monsinjur Charles Jude Cicluna, Arċisqof ta' Malta, minn nhar it-2 ta' Frar 2017, jiġifieri mill-ftuħ tal-inkjesta djoċeżana, it-Tribunal iltaqa' b'mod regolari u assidwu biex jiġbor ix-xhieda għal din l-inkjesta. Instema għalhekk ix-xhieda ta' dawk li ġew imsejħa u mitluba jiġdu, kif ukoll ix-xhieda ta' dawk li minn rajhom talbu li jinstemaw mill-imsemmi tribunal. Fis-sessjonijiet kollha imxejna ma' dak li jitolbu in-normi u l-proċeduri tal-Kongregazzjoni tal-Qaddisin, kemm fl-interrogatorji kif ukoll fil-ġabra ta' dak li jintqal mix-xhieda. F'dan il-proċess smajna u lqajna x-xhieda ta' dawk li jafu personalment il-qaddej ta' Alla, ta' dawk li semgħu dwaru minn persuni qrib tiegħu, kif ukoll ta' persuni li dejjem semgħu bil-fama tal-qdusija tiegħu, kif ukoll ix-xhieda ta' oħrajn li jożu t-tifkira tiegħu b'devozzjoni u li qalaw ukoll mingħand Alla bl-interċessjoni tiegħu bosta grazzi u f'xi każi mirakli preżunti. Qarbilna wkoll il-membri tal-Kummissjoni Storika imwaqfa minnek dwar il-ħidma tagħhom u wara li jinġabru u tħejjew l-atti tal-inkjesta jidrinna għal daqstant bħala tribunal imwaqqaf leġittimament minnek li għandna nipproċedu għall-aħħar sessjoni pubblika ta' din l-inkjesta djoċeżana. Illum, fis-sena tal-Mulej 2017, fl-ewwel jum tax-xahar ta' Novembru, fis-sede ta' tribunal stabilita fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fil-preżenza tiegħek, Eċċellenza tiegħek Monsinjur Charles Jude Cicluna, Arċisqof ta' Malta, ir-Reverendu Dun Brendan Gatt, delegat tal-Arċisqof għal dan il-proċess, u tiegħek Reverendu Dun Kevin Xkembri, maħtur leġittimament promotur tal-ġustizzja, jiena, Sherin Bonici, nutara f'dan il-proċess, nippreżenta qudiemkom kemm l-atti oriġinali kif ukoll iż-żewġ kopji awtentikati ta' dawn l-imsemmija atti tal-inkjesta djoċesana, immexxija minnek imsemmi delegat dwar il-ħajja, il-virtù, il-fama ta' qdusija u l-eġubijiet tal-qaddej ta' Alla Patri Avertan Fenek Karmelitan. Jiena niddikjara li ma nsib l-ebda oġġezzjoni dwar dawn l-atti. Jiena bis-seta tiegħi niddikjara li dawn l-atti u l-kopji tagħhom huma sħaħ u awtentiċi. U għal daqshekk nordna lilek Sur Claudio Laferla bħala dak li għandek iġġor dawn l-atti u twassalhom fil-Belt ta' Ruma. Għand il-Kongregazzjoni tal-Kawżi tal-Qaddisin. Għal daqshekk insejjaħlek biex tersaq u tieħu l-ħalfa li taqdi fedelment dan l-inkarigu. Jien hawn taħt iffirmat Claudio Laferla, maħtur minnek, Eċċellenza Redevendissima biex iwassal dawn l-atti tal-kawża tal-beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddej ta' Alla Patri Avertan Fenek Karmelitan. Inwiet li se naqdi fedelment l-inkarigu li qed tafdali fidejja biex inwassal dawn iż-żewġ kopji awtentikati f'Ruma u ngħaddihom lill-Kongregazzjoni tal-Kawża tal-Qaddisin flimkien ma' littri tad-delegat tiegħek u tal-promotur tal-ġustizzja u l-istrumentum
klawżure. Ekk Alla jgħinni u dawn l-Evanġelji imqazza. Fl-isem tal-mulej jiena Charles Jude Xikluna, Arċisqof ta' Malta, naħlef solennement li f'din l-inkjesta djoċeżana qdej dmiri bil-fedeltà u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf waqt din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Ekk Alla jgħinni. L-isem tal-mulej jiena Don Brendan Gatt, delegat arċiveskofili f'din l-inkjesta djoċeżana, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-qalbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Ekk Alla jgħinni. Fl-isem tal-mulej jiena Dun Kevin Xkembri, promotur tal-ġustizzja f'din l-inkjesta djoċesana, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-qalbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf din l-inkjesta, waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Ekk Alla jgħinni. L-isem tal-mulej jiena Sharon Bonnici, notar f'din l-inkjesta djoċesana, naħlef li qdejt dmiri sewwa u bil-qalbu u li nżomm is-sigriet fuq dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Waqt li naqdi dmiri nżomm quddiem għajnejja lil Alla waħdu u l-ġid tal-Knisja. Ekk Alla jgħinni. L-isem tal-mulej jiena Patri Xarlo Camilleri Karmelitan, viċi postulatur f'din l-inkjesta, naħlef solennement li qdejt fedeltà l-uffiċċju ta' postulatur u li ma qed jew għamil xejn b'mod dirett jew indirett li komprometta l-verità jew naqas mill-ġustizzja u li lanqas naqqast il-libertà tax-xhieda msejħa biex jiġdu f'din l-inkjesta u nżomm sigriet dak kollu li sirt naf f'din l-inkjesta. Ekk Alla jgħinni. Aziza Notara, nordnaw lek tippreżentanna l-kidba ta' din l-aħħar sessjoni tal-inkjesta djoċeżana fil-kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-Qaddejta Alla Patri Avertan Fenek Karmelitan għal-firma u l-autentikazzjoni tagħna u wara temmizhom mal-atti tal-imsemmija inkjesta fl-oriġinal u fil-kopji tagħhom. Nordnaw ukoll biex il-proċess oriġinali magħluq u siġillat jiġi preservat b'kura fl-arkivju tal-Kurja Djoċeżana u li ma jinfetaħx mingħajr il-permess tal-Arċisqof. Nordnaw ukoll li ż-żewġ kopji awtentikati tal-inkjesta magħluqin, is-siġillati u firmati minnek Notara fuq in-naħa ta' barra jiġu moddija lis-Sur Claudio Laferra flimkien mal-ittri.
bħalissa l-Arċisqof qiegħed jalaq l-aħħar 3 kaxxi illi fihom il-proċess tal-inkjesta djoċeżana. Huma l-aħħar 3 kaxxi minn dawk il-kaxxi kollha li hemm hemmhekk, dokumenti fl-oriġinal u fil-kopji tagħhom li jammontaw għal 12,000 dokument miġburin fuq il-ħajja tal-virtù u koll il-fama tal-Qudusija u l-grazzi tal-qaddej tal-Patria Vertan Fenek. Issa dawn id-dokumenti jiġu siġillati bl-inċira u kollox jitla fil-Belt ta' Ruma, fil-Belt tal-Vatikan biex jiġu studjati u il-proċess jitkompla fil-Vatikan.
Jina nixet u narraf lil kulħadd li Sinjura Sharon Bonici għanutar pubbliku minni mażula u maħtura għal din il-kawża u nagħmel il-kitbiet pubbliċi u ċertifikazzjonijiet maħruġa minna għal din il-kawża għandhom jiġu magħrufa u mogħtija fiduċja sħiħa lil hemm minn kull dubju. Illum l-1 ta' Novembru fis-sena tal-Mulej 2017. Te Deum laudamus. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej.
F'dawn il-momenti nħejju ruħna biex nipreparaw ruħna l-Quddis li ħanamlu issa.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa fis-solennità tal-Qaddisin kollha. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu o Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lil qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qattalb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra l-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-litra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżis, araw bliema mħabba Qari mill-ktieb tal-Apokalisti ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla il-Ħaj min-naħa tal-Vant u bleħenolu oli qajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsarat lill-art u lill-baħar. U qalilhom: tagħmlux ħsarat lill-art u l-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna is-siġil fuq il-ġbien tal-qaddej ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt kien il-għadd tal-issiġillati 144,000 issiġillati minn kull tribù ta' Wlied Iżrael. Wara dan, ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf libsin il-bistwal u bojot u bil-friji tal-pan f'idejhom u wellew leħinhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla li qiegħed fuq it-tron u lil-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u nxteħtu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen. It-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-ratt u l-ħajr u l-ġieħ u l-qawwa u s-saħħa tal-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-ilbies twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli: dan huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Dan huwa n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Dan huwa n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek. Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar wettaqa. Dan min jista' jitla fuq l-olja tal-mulej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu idejh indaf u qalbu safja, min ma tax ruħu għal fruha. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Qari mill-litra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema mħabba ħabna l-missier, nistgħu missejħu u li Alla u dassew aħna għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rafx elu. Eżis, issa nafu li aħna u li Alla ma se nkunu l-qudiem mawux muri lilna, madankollu nafu li meta dan din it-tama fih issir safi bħalma safi huwa Kristu, il-kelma tal-mulej.
Il-mulej jgħid ejjew għandi intom il-koll li tissabu imħabtin u metluqin u jien inserraħkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif ra l-folol, Ġesu tela fuq il-muntanja, qagħad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom gwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bl-għaġġ tal-ġustizzja, għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu ħliena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw il-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu u li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Dan huwa n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Din l-espressjoni mis-Salm 23 hemm miġbura il-qalba tal-Qudusija. Hija lena li jsemmi Ġesu ta' min hu fqir fl-ispirtu, ta' min jirrealizza f'ħajtu il-bżonn radikali ta' Alla. Fi kliem Patri Franco Karmelitan, San George Preka, il-Qudusija hija li kuljum tgħix il-karba Sinjur Alla. Jiena għandi bżonnok. Jiena nfittex il-wiċċek mulej. Jiena ma nistħix mill-faqar tiegħi. Għax il-merti
li bihom libbistni huma il-ħniena imqazza tiegħek. Aħna nfakru b'ferħ kbir il-Qaddisin li jgawdu wiċċ il-mulej mhux iżjed bħal f'mera imma wiċċ imwiċċ nifirħu għaliex aħna msejħin għall-istess destin sabiħ. Wara kollox aħna wkoll imsejħin biex naħslu lill-biesi tagħna fid-demm tal-ħaruf. Bħalma minna fil-Mamudija u kull meta nersqu lejn is-sagrament tal-qrar. Aħna naħslu il-biesna dik il-libsa bajda li natatilna fil-Mamudija fid-demm tal-ħaruf. U meta nersqu b'umiltà biex nistqarru in-nuqqasijiet, il-ħtijiet u d-nubiet tagħna. Ir-raj tajjeb jannaqna ma' sidru u bil-bewsa tar-rikonċiljazzjoni ikabbarna fil-Quddiesija. Il-kobor tal-Qaddisin huwa dan il-faqar spiritwali li mhijiex meskinità imma maturità profonda li taraf il-qagħda prekarja tal-eżistenza umana u tiftaħ il-qalb ta' kull bniedem għad-destin sabiħ tal-għena u l-barka. Ħenjin, ħenjin, ħenjin. Aħna illum nirringrazzjaw il-Alla Qaddis, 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 nirringrazzjawh tal-li fil-ħnina tiegħu sejħilna bħalma sejjaħ lil qaddej ta' Alla Patri Avertan sejħilna għall-Quddiesija. U li rrid isir bniedem bħalna biex aħna insiru Allat bħalu skont id-dottrina tal-patrijiet Griegi, tal-patres Griegi. Kunu kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. U x'inhi di għat-tama? X'inhi di għat-tama li għandha l-kapaċità issaffina u ġibna safja bħalma safi huwa Kristu. Hija t-tama li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Din it-tama tal-ġenna għandha l-kapaċità issaffina. Għandha l-kapaċità taddina minn dan il-wiet ta' dmuħ, dan il-miet mimli delużjonijiet u frustrazzjonijiet u perikli għal-ruħ u għal-ġisem, dan il-wiet ta' dmuħ li fuq u tħares bħarsa ta' ħlewwa Omna Marija. U magħha ġgajta ta' Qaddisin ħutna li għaddew mit-tiġrib u Alla sabhom lesti biex igawduh għal dejjem. Ejjew għandi, intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Il-Quddiesija fl-eternità hija dan is-serħan fil-mulej. Imma aħna nistgħu nduqu l-ġenna minn issa meta nitalmu fl-iskola tal-umiltà u fl-iskola tal-Qaddisin nistrieħu fil-mulej.
Fik mulej il-mistrieħ ta' ruħi, jgħid is-Salm 62. U din ir-realtà li aħna nawgurawha lil kull min għadda minn din id-dinja għal ħajja ta' dejjem hija realtà wkoll li nistgħu ngħixuha minn issa jekk aħna nfittxu wiċċ il-mulej. Barka minant il-mulej. Ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala da kollu lider u dak li ma jidirx. U f'mnej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla huwa msebba fil-qaddejja tiegħu lilu t-tifħiru s-seb ħal dejjem. Nitolbuh ngħidulu seb lilek sitta s-sema u l-art. Mulej, inti tħobb lill-bnedmin kollha u ssejjaħ lil kulħadd għal għaqda miegħek u titaxxaq bil-qaddejja tiegħek. Hekk sitta s-sema u l-art. Ħarstek tarbel lill-ġnus kollha, lill-ġusti li jfittxuk, li jarfuk u li jġibu ruhom skont ma tqanqalhom imħabtek. Seb lilek sitta s-sema u l-art. Inti taf il-qaddejja fidili tiegħek. Il-qalbiki l-għana u t-talb li jitlaq quddiemek minn djarhom, minn fejn jagħmlu u jaħdmu u jgħixu. Seb lilek sitta s-sema u l-art. Inti ssejjaħ li ħbibek minn fost il-mitinbil li jindmu u li jibku dnubhom waqt li tistedinhom jilqgħu il-maħfra tiegħek. Seb lilek sitta s-sema u l-art. L-univers kollu jistrieħ fuq imħabtek. Ġismek huwa ħaj fil-membri tal-Knisja. Il-kalċi tiegħek jisqi u jferraħ l-russa tiegħek il-Knisja. Seb lilek sitta s-sema u l-art. Nitolbok o Trinità Quddiesa li tikglorifika lil dan il-qaddej tiegħek Patria Vertan Fenek, Karmelitan, u bl-interċessjoni tiegħu li bil-paċenzja u r-rassenjazzjoni laqas sofferenzi li rida tiegħek u ġobha tibatlu, tagħtini l-grazzja li qed nitolbok. Seb lilek sitta s-sema u l-art. Aħna nagħtu leħen lil ħolqien kollu li jokrob u jitniet waqt li jistenna d-dera tawli Alla, infaħruk mulej Alla tagħna li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nemnu mulej li l-Qaddisin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġid tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siħ. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għall belt qaddisa tiegħek, Ġerusalemm tas-sema li jomna, fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex ifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bot, aħna wkoll qegħdin inħaffu liha bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li intajltomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom tajja tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqadsa Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Aħna nadurawk o Alla, għax fost il-qaddisin kollha tiegħek inti tassew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek. Mhix minn din il-mejda imħejjija lina pellegrini fuq l-art. Ngħaddu għal-festa tas-sema pajjiżna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla jissebħu l-ferħ tal-Qaddisin li ġabarkom għal din il-festa tal-lum jimlikom dejjem bil-barka tiegħu. Jilqakom mal-Qaddisin fil-għena tas-sema fejn il-Knisja mqazza tifraħ u tgawdi bil-għaqda ta' wlieda fis-sliem ta' dejjem. Bid-talb tal-Qaddisin jeħliskom minn kull deni u jqawwikom bl-eżempji tajba tagħhom biex tgħaddu ħajja taqdu l-Alla u l-proxmu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.